Hallelujah! Nilqawkom il-lejla għaziz aħwa ġewwa River of Love, għanna kem kenna atmosfera verament sabiħa u l-ispirtu tal-mulej għadu għawnek fostna, kem kenna tqarbin iċ-ċelebrazzjoni tal-mejda tal-mulej, inħeġġiġkom daw kollha tissegwu forsi minn ġewwa djar tagħkom, jew ix-xogħol tagħkom, inħeġġiġkom biex intom tingħaqdu magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10 u żgur li tkunu mberkin u jekk intom tixtiequ tiċċelebraw il-mejda tal-mulej tqarbin, inħeġġukom biex intom tkunu hawnhekk fostna. Ħammorru fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 2 morru hemmhekk malajr. Ftit ilu bdejt nitkellem magħkom fuq it-twelid mill-ġdid. It-twelid mill-ġdid. Ġenesi kapitlu 2 ma titkellemx fuq it-twelid mill-ġdid. Ġenesi titkellem fuq il-kreazzjoni tal-bniedem. Aħna nafu għal dawk kollha li intom qegħdin hawnhekk preżenti u sewa tissegwu fuq YouTube, aħna nafu aħna nemmnu l-kelma talla minn Ġenesi sal-Apokalissi. Kemm hawn minnkom tħobbu l-kelma talla l idejk, halleluja. Kemm hawn minnkom tħobbu tomodu naqa' laħam. Jekk tgħidu naqa' steak bladma u tmexmixuha nhar is-sibt tkunu waw. Amen, u l-ħadd fil-għodu wkoll u inħeġġek biex jiġi bil-Bibja f'idejk. Orajt ġib il-Bibja miegħek għax ħanaraw ċertu affarijiet li ħafna Kristjani għażlu la ma jarawhomx. Ġieli tafuhom dawk il-Kristjani? Ġieli tqajdu magħhom dawk il-Kristjani? Amma affarijiet fil-Bibja jagħżlu ma jarawhomx? Afolja qegħdin hemm? Afolja qalhom Ġesu? Afolja qalhom Pietru? Afolja qegħdin taħt is-siment ġdid? Ma xorta ma jarawhomx u ma jippritkawhomx? Hello, hawn xi ħadd qed jifhimni hawn? Hawn qed tifhem xi ħaġa? Amen. Fil-Ġwanni kapitlu 3, ħafna minnkom tafu għadi, fil-Ġwanni kapitlu 3, vers 3 sa 8, Ġesu jgħid jekk bniedem ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara is-saltna tal-Alla. Mbagħad jgħid jekk bniedem ma jitwilidx mill-ispirtu u mill-ilma ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Aħna nafu li vers 3 wkoll tfisser jekk bniedem ma jitwilidx min fuq. Infatti għandek ktib jiena jismu twelid mismewit. Jew nkella ma jitwelidx mismewit. Infatti verżjoni oħra tgħid fil-Grik tfisser li inti jekk inti ma tbiddilx ġenituri. Missier. Jiena u inti skont Ġwanni kapitlu 3 aħna mwildin mismewit. Kulħadd jgħid jien imwieled mismewit. Amen, spiritualment ovvjament. Issa llum ħammorru daqsxejn mill-bidu Ġenesi kapitlu 2. Ħanaraw vers 7. Għaliex il-bniedem kellu bżonn jitwieled mill-ġdid. Halleluja. Aħna nemnu li Alla huwa Trinità. Kemm minnkom temnu li Alla Trinità? Aħna ma narawx tliet tallat, aħna naraw Alla wieħed irrevelat fil-missier, fl-iben u fl-ispirtu. Amen, imma mhux tliet tallat, imma Alla wieħed. Amen, mhux Alla waħdu. Alla wieħed hemm differenza. Alla wieħed. Isimgħu x'il-mulejx qal fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 1 vers 26, ħafna minnkom tafu din l-iskrittura, però mhux ħanaqra nista' nkwotajlek, qed nkwotajlkom bl-amment infatti. Alla qal ejjew nagħmlu l-bniedem fuq is-sura u fuq xbija tagħna. Amen. U Alla huwa missier ibben u spiritu. Alla huwa tlieta, Trinitarian, 3 in 1. Amen. ħanibda naħdilkom, ħanibdew naħsbu, ħanibdew ndawru r-roti ta' moħħna. Jekk Alla huwa tlieta u aħna magħmulin fuq xbija tal-Alla, aħna x'niġu? Aħna tlieta wkoll. U xi wħud minnkom jiena qed tgħidu qalbek jiena laqqas nista' nkampa ma' wieħed kif nkampa ma' tnejn oħra. Wieħed ukoll din it-trabbel aħseb wara tnejn oħra miegħu. Immisimgħuni. Aħna jiena u inti, we are three. We are three. Isimgħuha. Alla ħalaqna tlieta. Ġenesi kapitlu 2, sorry, vers 7. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu fim nifseħ nifs il-ħajja 2 u l-bniedem sar ħlej ħajja 3. Rajtu għadi? Ħanerġaw il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art
U nefaħlu fim nifseħ nifs il-ħajja. 2. U l-bnidem sar, għax ma kienx, sar ħlejqa ħajja. ħanaqraħilkom bil-amplifikat, bl-amplified. The Lord God formed, that is, created the body of man from the dust of the ground. 1. Breathed nefach into his nostrils, the breath of life. 2. Mela dan issa taħ nifs. And the man became a living being, an individual, complete in body and spirit. Hawnhekk tiġat naraw indikazzjoni ċara li l-bniedem ġie maħluq 3 in 1. Bil-fors, infatti ħafna affarijiet, forsi ma nafx jekk qaċċadilkom minn raskom, ħafna affarijiet huma 3. Tafu li ħafna affarijiet 3? Ħantikom eżempju. Ħanibdew pereżempju minn natural. Il-bieraħ, illum u għada. Is-sema, l-art u taħt l-art. Aħna spiritu, għanna, kulħadd jgħid għanna ruħ u nejxu ġo ġisem. 3. Affarijiet spirituali. Per eżempju fil-Bibja għanna 3 gruppi ta' doni tal-Ispiritu Santu. Għanna 3 doni, hemm 3 mamudiji differenti. Għandek il-mamudija fil-ġisem ta' Kristu. Dik biss, dik l-unika waħda li s-salvak, meta titu għed miġdin. Issir parti minn ġisem ta' Kristu. 2. Il-mamudija tal-ilma. Il-mamudija tal-Ispirtu. Daw kollu jgħalkom għatma tammittu fil-ilma, Ġesu kmandadik. Nar il-sibt li ġej, please kalmuni, ħanamlu l-mamudiji fl-10 ta' fil-ħodu. Sibt. Naf, s-soltu namlu għal-ħat, ma d-darba ħanamlu s-sibt. Il-sibt li ġej għanna l-mamudija fl-10 ta' fil-ħodu. Amen. Kam mikom ħadet għamdu nar il-sibt li ġej? Ħannaru għal-idejkom, minn ħadet għamet. Għanna t-nara 1, 2, minn iktar. Xi 3, għaw xi 5 għandukun ħajtamdu nar il-sibt. Jekk kalla jrid. Mela, hemm ħafna affarijiet li huma 3. Alla, waħda mis-signatures, il-firma tal-Alla, Alla krea ħafna affarijiet fit-3. Amen? Halleluja. Mela, ħammurru issa fi ktib ta' l-ewwel Tessalonikin. Meta jiena u inti twilidna mill-ġdid u timmissjaw xi lezzjonijiet li ħanagħmel jekk għal il-benu tal-Alla fil-żewġ ġimgħat, 3 ġimgħat li ġejjin għax hemm ħafna xi talmu u nhar il-weekend li ġej timmissjawix. Għax għandi biċċa steak, b'naqra sos, tajjeb. Tgħix kemm ħaddum tilaq xuftejk. Kebab barbecue, halleluja, bomba. Xċuċu restaurant li tmur, għanejdlek. Mela, halleluja, ismawna. Fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, ħafna minnkom tafu din l-iskrittura, u please, arawhom daw l-iskritturi, please ħarsu lejhom ħalli tarawhom, għax meta tisma' u tara fl-istess ħin, iċ-ċans li tiftakar dak li titgħallem huwa ħafna l-persentaġġ huwa ħafna ola. Infatti meta tisma' biss, iċ-ċans jgħidu li huwa bej 30 u 40% li tibqa' tiftakar, u meta tisma' u tara, iċ-ċans huwa madwar 70-80% li tibqa' tiftakarhu. Amen? Ismawni bej wieħed u ieħor. Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, skrittura li inħeġġitkom tarawha sewwa. Vers 23. Meta jiena u inti twilidna mill-ġdid, l-ispirtu tagħna m'għadux tagħna, m'għadux l-ispirtu tagħna. Din omodu ftit sekondi, at least. Meta int twilid mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek m'għadux l-ispirtu tiegħek. Infatti, fil-veru sens għal-kalma qatt ma kien tiegħek. Għax qabel ma twilid mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek kien tad-demonju. Missierek kien id-demonju. L-iskrittura tgħidlek, Efesin kapitlu 1, Efesin kapitlu 2 vers 6, tgħidlek intom kontu uliet
korla. 8 ta' Ġwanni vers 44. Missierkom huwa ix-xitan, giddib, qattil. Amen, ħallil, eżatt, Ġwanni 10 vers 10, ħallil, giddib u qattil. Jak li jiġi jisra ikisser u joqtol. Dak kien missierna. Allura l-ispirtu tagħna fil-ktieb tal-Lut tgħidilna li meta aħna mmutu mhux tal-Lut biss, ma anke pereżempju fl-ewwel Korintin kapitlu 4 u kapitlu 5. Filippin kapitlu 1 tgħidlek meta l-bniedem imut l-ispirtu tiegħu jew imur ħdej Alla jew imur fid-ħdej id-demonju. U faċli ngħidilkom għaliex, apparti li aħna nemmnu u xtejt l-iskrittura mill-ġenna u hemm l-infern. Imma apparti raġun, apparti l-infernu u l-ġenna, għax l-ispirtu tiegħek jew jieħdu lura Alla, jew jieħdu lura l-Alla ieħor. L-Alla ta' din id-dinja. Qed tifhmu aħwa? Għalhekk inti meta twieled minn ġdid, l-ewwel Korintin 6 vers 17, l-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 17 u 20, tgħidlek li jissintom irċevejtu l-ispirtu ta' mhux tal-ispirtu li jiġbaħ lil Alla, l-ispirtu ta' Alla. Issa niftħu fuq din iktar fil-weekend. Allura meta twilidna minn ġdid, bdiet il-battalja. Kemm hawn minnkom intom indunajtu li hemm bdejtu battalja meta ġejtu imwilda minn ġdid. Indunajtu li bdejtu battalja li ma kellkomx qabel. Per eżempju, hawnhekk naqbad inħares lejn din l-oħtaw. Di per eżempju di twildet ġo ġungla, eġet ta' ġungla, kienet tikol il-banana bħal xadini għandkom. Insomma, kienet tgħix verament tad-dinja. Twemmin fuq Kristu, skont ma qalet lili, ma kellix, kienet għatejja motija totalment għad-demonju, għal-xogħol tad-demonju, għal-ħajja tad-demonju, għal-moqżiżiet u għal-perverżjonijiet kollha. Ħabtet rasa ma' blata kbira. Halleluja. Twildet mill-ġdid u bdiet tikol il-bibja. L-appetajt spirituali tbiddel. Skont l-ewwel spiritu li kellha, bħal ta' mhux ta' ġennuża lilha xija smajna t-testimoniż dal-aħħar. Skont l-ispirtu tiegħi jiena, l-ispirtu tiegħi qabel kien mal-ewwel awtomatikament infittex dak li joffendi lil Alla. Illum l-ispirtu tiegħi jfittex dak li joġob lil Alla. Għalhekk inti meta bniedem ġenwinament jitwieled minn ġdid, inti qatt tissa ma tista' terġa' timxi komdu u tgħix komdu fid-dinja. Jekk ġenwinament twieled minn ġdid. Għax l-ispirtu tiegħek m'għadux ixxennaqla fid-dinja, issa tbaqgħana tax ma xiex id-dinja u tbaqgħalek ir-ruħ u tbaqgħalek il-ġisem. Imma għalhekk issa tibda l-battalja għax qabel kont it-tlieta li int kienu tad-demonju. Issa meta titwieled minn ġdid, wieħed minnek twieled minn ġdid. Oqlajk li l-problemi. U ħanitkellmu fil-ġimgħat li ġejjin x'jiġri mir-ruħ. U issa l-ġisem x'jiġri x'nagħmel. Fil-bidu tal-Kristjaneżmu kien hemm grupp ta' nies kienu jgħidu spiritu tiegħek huwa biss Alla, pija l-ġisem tista' tagħmel li trid bih. Allura kien hemm nies li bdew jagħtu lilhom infushom xorta jagħmlu dnub u jgħidhom imma jiena mill-qalb jiena ta' Kristu ta' nħobbu l-molej, imma xorta pereżempju nifornika, irid nagħmel adulteru, immur mal-prostituti tat-tempju. Għadhom jagħmlu hekk sal-lum il-ġurnata, anke ħafna li jgħidu li huma Kristjani u xorta għadhom jasqu u jduru fil-ħmiġ bħal ħnieżer. Sewwa ma jiena nħobbu l-bambin. Sewwa, u jiena mmur il-Knisja ta'. Anka d-demonju jidħol il-Knisja, anka l-klib, jekk jidħol il-bib miftuħ, jidħol il-kelb u l-qattuż u l-ġrieden minn kollox. Għattifmu? Allura meta inti titwieled minn ġdid, jibda gwerra fik, jibda konflitt fik. Isimgħuni waħda, maħkom hawn. Spiritualment l-ispirtu tiegħek xi ħaġa Alla għamel għalik għall-ispirtu ġdid li hemm fik. Ir-ruħ trid tagħmel xi ħaġa int ma' Alla, il-ġisem trid tagħmel xi ħaġa bih trażnu sakemm Alla jibdlu. Issa nitkellmu fuq da. Imma s-saħħa iċ-ċavetta qiegħda fl-ispirtu.
huwa l-ispirtu li jikkontrolla l-ġisem, meta bniedem ġismu jikkontrollah, mela dak jissejjaħ bniedem tad-dinja u jekk jissejjaħ b'xi mod Kristjan, jissejjaħ Kristjan karnali. Jiġifieri Kristjan li huwa moti għal ġibdiet tal-ġisem. U ġibdiet tal-ġisem mhux bil-fors sess biss ta' rabja, tieħu għalik malajr, toffendi ruħek malajr, iżżomm f'qalbek, għadek tpalla fil-vojt, għadek zaqqek tesan ħobza, imma fammak mhux kapaċi jisa kelma. Daw it-tip tal-Kristjaneżmu li jsejħu Kristjani karnali. Sewwa? U aħna l-mulej irid isibna Kristjani nixbħu lilu, mhux biss fl-ispirtu, imma skont l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers, nisimgħuha, 23, u Alla taslim iqaddiskom f'kollox. Xi tfisser iqaddiskom? Jiġifieri tibdew tilbsu raġġiera. Le, iqaddiskom tfisser li Alla iwarbek jikkonsagrak ipoġġik apparti minn tad-dinja mid-dinja għalih totali, ma mhux fl-ispirtu biss, imma isimgħu. Għaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla ma tkunu mit-tifsa untouched, isimgħuha, fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Kulħadd jgħid jiena Trinità f'persuna waħda. Mhix qed ngħidlek li inti Trinità mqazza, jiġifieri l-Alla l-għoli, però xorta fl-istess ħin x'qed ngħidu inti fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem tridu nkunu mqazzin. Mhux hekk qed ngħid il-Bibja. Intom rajtu, intom qed tarawha l-Bibja jew bħal ma intomx qed tarawha. Intom qed tħarsu lejn il-Bibja u qed tafdawni b'għajnejkom magħluqa. Qed tħarsu lejn il-Bibja. Kemm minnkom intom xħartu lejn il-Bibja tħarsu biss lejja. Naf li jiena gustus. Halleluja. Praise the Lord, halleluja. Toqgħodx tgħidha lija jekk qedlek jien gustus. Jien m'għedlekx inti kraħ, jien qedlek jiena gustus. Sewwa? Intom kollha gustużi għax intom magħmula fi ġbija tal-Alla. Alleluja. U ġewt minnkom diġà qed tiddu minn issa. Insomma. Mela, kulħadd jaqraħħa miegħi. U Alla taslim iqaddisni f'kollox u jżommni sħiħ mingħajr mit-tiefes. Mela x'jagħmel iqaddisni u jżommni sħiħ. Jiġifieri iqaddisni u jżommni sħiħ. Keeps me, preserves me holy. Kompletament għalih jiġifieri. Kompletament nkun qaddis fl-erja tal-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Mela isimgħuni daqsxejn. Tiskandalizzawx ruħkom, tridu tifhmu dak li qed ngħidilkom fil-kuntest. Fil-kuntest li qed ngħid, mela inti issa tiġi spirtu, ruħ u ġisem qaddis. Mela intom ukoll trinità żgħira mqazza. Jekk tgħixu verament tal-Kristu. Mhux hekk tiġi. Għaw minnkom tiġa tħossukom nervusi. Jekk inti fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem tkunu mqazza. Li Alla hija rrida tiegħu li tkunu. X'tiġu? 3 in 1, holy. Holy, 3 in 1. Holy, small Trinity. Mhux hekk tiġi. Kemm minnkom qatt ma smajtu għan poġġew tajjek. Qatt ma smajtu għan poġġew tajjek. Imma hija verità. Mela fl-ispirtu qaddis. Fir-ruħ qaddis u fil-ġisem qaddis. Tiġi. 3 in 1, holy. Holy, 3 in 1. Holy Trinity. U x'hekk jekk niġu Holy Trinity. Aħna Trinità mqazza żgħira, x'niġu? Nerġgħu nirriturnaw għall pjan oriġinali tal-Alla fi xbija tiegħu. Qed tifhmu għadi. This is powerful, ta. This is powerful. This is not religion, ta. This is kingdom. New creation. Kreazzjoni ġdida. Pastor imma l-ġisem. Issa nitkellmu fuq għadi.
ħantikom daqxej brief. Tid intikom naqa preview, kam għamkom tiġu preview? Ma tixtiqaw xawd, ma tixtiqawx il-preview. Ma tixtiqawx il-preview. Preview. Il-preview. Preview. Spiritu, fl-spiritu għaddis. Tafx, il-kelma għaddis, jisimawni sewa. Għaddis, meta tnejdu għal-Alla li huwa għaddis, tfisser li huwa imwarrab għalih nifsu, mux ġifiri ma jkellimekx ta' stramp. Dak kemm imwarrab għalih nifsu, ma jfissirx dak għaddis ġifiri. Imwarrab ġifiri livell klassi għalih. Kulħadd jgħid livell klassi għalih. Mela jiena suppost inkun livell klassi għalina. Għalix għalli taħseb Alla jgħidilna fl-ewwel Pietru kapitlu 2 li intom poplu mażul. You're a peculiar people, chosen, set apart for God. If we truly believe the Bible, many think they believe the Bible. They don't. They just believe theories. ħafna ma jemnux il-Bibja. ħafna biss jemnu teoriji ta' xi ħut li jgħidu jibritkaw. Jekk inti tiġi vera mqaddes, il-kelma mqaddes fisser mingħajr dnub. Kunu mqaddsin bħalma jiena mqaddes. L-ewwel Pietru kapitlu 1. Be holy as I am holy. I'm mqaddes, imwarrab. Il-kelma mqaddes tfisser ukoll a step above the normal. You're not normal. You're not called to be normal. You're called to be a step above the normal. Da jaħseb ta' dan dikun jaħseb li huwa xi Alla. Ħanejlek di biss. U jekk inti għandek xeda ejja sma nhar is-sibt. Jiena u int għal min kapaċi jemmen dak li hemm sempliċement miktub. Mamula fi xbija tiegħu. U kien il-pjan Alla li nkunu mamula fi xbija tiegħu. U nitkellmu bħalu, u naġixxu bħalu, u naħsbu bħalu. Ma meta daħal id-dnub bdejna naħsbu bħal dak ta' misfel. Naġixxu bħal dak ta' misfel. U naħsbu bħal dak ta' misfel. Għax imbagħad missirna biddilna missirijiet. Issa meta titweled miġrid inti terġa' tieħu n-natura u l-istat ta' missierek tas-sema'. Halleluja. Ismawni. Mela, ħanerġgħu naqraw malajr u morru x'imkien ieħor. Qed tuħdu pjaċir? Qed tkunu onesti? Qed tgħiduli l-verità? Ma tistax tikdeb għax dnub. Qed tħossok nervuż? Qed naqra l-Bibja? ċara fil-Bibja? Mela, x'tippreferi jiena nbiddel il-Bibja biex ħossok komdu? Jew jiena ngħidlek il-Bibja x'tgħid biex inti tiġi trasformat bħal dak li krejat. Amen. Ħaġa ngħidlek, insomma waħda mill-ħafna ħaġiet. Mux waħda biss, ma di waħda minnu. Meta jiena u int imsejħin biex ngħixu bħal Kristu, nixbħu lil Kristu, nitkellmu bħal Kristu, ħanejlek ħaġa ħwa kemm aħna l-bot. Però ma fissirx għax il-bot dik mhix verità. Xogħli huwa bħal Pawlu Filippin kapitlu 3 inross il-qudiem sakemm nilħaqha totali. Imma aħna ħimi dimbin la meħiex ta' nidneb iva meta rrid. U sfortunatament illum il-ġurnata kontroll, għandi il-kontroll nidneb meta rrid u għandi il-kontroll nidneb meta ma rridx. Jew ġifieri ma nidnebx meta ma rridx. Kemm aħna l-bot mill-istandard li Alla vera għandu għalina. Uff. My. You know what I really wish?
Jina mhux l-ewwel darba ġejt iċċalenġjat, and to be honest I love it. Imma ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi tgħid li qed tiblaffja. Le, ma nagħti glorja lil Alla dejjem. Meta jiena niġi ċċalenġjat, li nibża hija di. Ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi min qed iċċalenġjani mhux lest biex jisma' l-verità vera. Mhux lest. Li jridni hija jew li tridni hija ngħidilha jew ngħidlu dak li jrid jisma' ħalli ma noffendihx. Ma ftakar il-kelma toffendina, issa toffendina b'ħafna drabi, jew b'ħafna modi, imma l-fatt li inti meta tisma' ċertu kelma li liek tiskomodak, tfisser li inti ġiet distreċjat. U Alla mhux il-kumdità tiegħek importah, it-trasformazzjoni tiegħek importah. Knejjes fejn tista' tmur u tħossok komdu. River of Love mhix neċessarjament hija s-sejħa tagħna dik. Nemmen infatti tal-ebda Kristjan ġedwin. Imma dawk it-tip ta' knejjes. M'għadux ifejjaq il-mulej għax ma fiex. All right, mela m'għadux ifejjaq. M'għadux jeħles għax ma nħeles. Mela m'għadux jeħles. Jiena nitlob u l-mulej ma semanix. Mela x'ma semanix, sinjora m'għadux jitlob jisma' tal. Mela aħna nakkomodaw l-esperjenza tiegħek. Minflok niġu trasformati biex hemm miktub. Lili ta' wkoll, jiena daw la fajt iċċalenġjawni ta'. Jiena l-kelma tagħla jiena meta support, jiena u inti nistgħu naqbdu l-Bibja naqrawha minn cover sa cover u għandna nagħmluha. Imma qbad passaġġ wieħed u jgħidlu mulej bda aqlib li s-sisin kollha ta' ħajti. Għax meta mbagħad verament trida dik inti, alla ħajjarblek, ħajċċalenġjak, ħajstraċċjak. U mbagħad ma tibqax tisbaħ il-pastor, laqqas l-apostlu jew il-teacher jew mbagħad tibda tiġbaħ il-Kristu. Jesus never came to fit in. Jesus came to stand out. Don't try to fit in. You are called to stand out. As a matter of fact, if you are fitting in, you're definitely not fulfilling the perfect plan of God for your life. Jekk inti tipprova tintoġob u tinaġob, żgur m'intix tagħmel il-pjan perfett li Alla għandu għalik. Halleluja. Gloria al-Mulej. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 4. Għandkom ġuħ? Halleluja. Mela ħankompli nbillalkom. Issa nafaw xi ħadd jgħid li dawk ballalhom dawk iċ-ċwieċ jgħodu jibilgħu kull ma tballalhom. Le, ibillgħu dak li hemm miktub. U għażel konxjament li temmen x'hemm miktub. Jien meta xi ħadd jgħidli għax inti tinterpreta m'hemmx tinterpreta. Ħafna minn nies il-problema mhux interpretazzjoni, taqraħħa biss. Il-problema ta' ħafna hekk imsejħa Kristjani mhijiex l-interpretazzjoni. Hija li għax ma jaċċettawhiex kif inhi, allura mbagħad jinterpretawha. Jiena naċċetta l-Bibja kif inhi. Jekk Alla li jgħidli qaddis, u lex qaddis u jiena midneb. Dak xejn tajtin, ma l-Bibja mhux hekk tgħid. U li Alla bista qal li jista' kollox aħna ma nistgħu xejn aħna dut. Mela mhux hekk qal ta' Ġesu, qal jekk temmen għalik xejn ma jista' jkun. Xejn impossibbli. Imma les li temmina di. Imma ħadd istreċċjak, u ħadd iċċalenġjak, u is probabbli ħadd ġiel erba' Kristjani madwarek forsi well-meaning, nervużi wkoll, Because they don't want to go that extra. Amen? Meta jiena naqbad il-Bibja ngħid din hija l-kelma tal-Alla, jien nemmina minn Genesis għall-Apokalissi. Jiena niddikjara li għandi dak il-Bibja tgħid li jien għandi, jienu dak li Alla jgħid li jienu. Ma jiena għandi dak li jiena nħoss. Jiena dak li Alla jgħid li jiena nħoss. Mela ma nħossix mhux tiegħi. Jgħidu li jagħmlu l-Bibja, imma timxu b'dak li jħossu.
Aħna nimxu bil-fidi, passer. Assa fi xomma l-fidi. Kieku timxi bil-fidi. Issa ħankun fair. Jiena nemmen li kulħadd għandu l-fidi u kull Kristjan għandu l-fidi. Imma kif inħadnuha, kif noperaw fiha, kif nirrilisjawha, il-biċċa kbira ma jafux kif. Dak imbagħad tal-hemm ieħor. U inti ma tikbirx għax għandek il-fidi, inti tikber għax tħaddem il-fidi. Qed tifhmu? Meta jekk inti tittara l-mirakli għal dak li Alla huwa naturali u għal dak li Alla jsejjaħ lilek biex għalik huwa naturali, inti mhux tgħid li jiena nemmen, inti tittattiva dak li inti tgħid li temmen. Għax hemm baħar jaqsam. Bej wieħed jgħid nemmen u l-ieħor jaġixxi fuq dak li jgħid li jemmen. Dawk huma żewġ Kristjani totalment differenti. Amen aħwa? Halleluja. Lut kapitlu 4, vers 12, morru hemm. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla żewġ tisfar. Mela hawnhekk qegħdin għall-Bibja, il-kelma ta' Alla hija bħal xabla, mhux bħal rixa. Għajdli xi ħaġa ħanħossni tajjeb pasti. Xabla, mhux rixa biex narxek. Intom taf suppost kif toħorġu minna? Maqatta. Dissected. Tmur id-dar tarqod il-lejla ħat istrieħ għax għadni nkun naf kif għamilt operazzjoni fi qalbek jien. Bil-kelma Alla. Jiena nkun suppost ftaħtek lilek. Il-kelma Alla tgħid. Asma' ħara ġejja. Il-kelma Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar, hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġog il-mudullum x'tifret. Qed indunaw li hemm spirtu, hemm ruħ u hemm ġisem. Il-kelma Alla tifridhom. Qed tifhmu aħwa? Meta jiena u inti nidimbu għax l-ispirtu tagħna bħala Kristjani, warrabnieħ, ma smajnieħx, għalaqnilu s-sound, immutajnieħ, u ħallejna jew ir-ruħ tagħna, ġifieri il-feelings, ir-ruħ hija l-feelings, l-emozzjonijiet. Ir-rabja parti mill-ruħ. Meta nikbu, meta jiddispeċina, meta jitlali, meta rrid vendetta dik ġa mill-parti tar-ruħ li għadha mhix trasformata. Qed tifhmu? Meta jiena nimxi skont il-ħass, minn flok skont il-kelma, dik jiġifieri qed timxi karnalment. Skont l-emozzjoni tar-ruħ tiegħek li għadha baby li għadek ma tmajtix u qed toqtolha bil-ġuħ. Allura mbagħad jibda jirrenja l-ġisem, jibdew jirrenjaw l-emozzjonijiet. Jibdew jirrenjaw il-feelings kollha u l-emozzjonijiet kollha li jmorru kontra r-reda tal-mulej. U tarbel, u l-kelma Alla tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-kelma Alla. Halleluja. Morru fl-ewwel Pietru, anzi Ġagbu kapitlu 1, Ġagbu 1. Glorja lil mulej. Thank you Lord. Ennu pjaċir nitkellem fuq din il-kelma. Vers 17. Ġagbu 1. Anzi sena fti, morru vers 21. Neħħu għalek minn fuqkom kull ma hu mniġġes u kull fdal ta' ħażin. Dak li baqa' ħażin fik neħħieħ. Min ineħħieħ? Mhux il-pastor. U laqqas believe it or not it-qejt tal-idej. Isimgħuni aħwa. Xi kultant jiġuni aħwa, it's okay, mhux dnub. Imma huwa naqra waste of time u ta' enerġija. Pastor, itlob għalija fuq hekk. Pastor, itlob għalija fuq hekk. Pastor, ġejt hawnhekk biex inti tmitt idejk fuq u titlob għalija x'għand il-biża'. Aħwa, l-biża' ma tmux bitqejt tal-idej. Aħwa, il-vizzijiet ħżiena ma jmorrux bitqejt tal-idej. Aħwa, li naqra l-kelma u nobdi lill-Alla ma jiġix bitqejt tal-idej. Kieku jiena lest nimmur indur Malta bib inqed idejja fuq ma jobda kollha lejn il-mulej.
it-qejt tal-judej m'għandu xaqsam xejn ma titbiddilx b'dawn l-affarijiet. Jitbidda b'dawn l-affarijiet meta inti tisma' l-kelma, tħallilha tinfidlek qalbek u tbidlek u titrasformak. Amen. Neħħu għalhekk min fuqkom kull ma hu mniġġes, għajt ta' dejn nemmen ta' fih, imma meta jiġi biex immeddu jdejna għal fuq il-mart. Ma nistax nitlob id-dej, ma nistax inkeċċi innuqqas ta' maħraf ġo fik jien. Dak inti tiddeċidin ħanaħfi. Ma nistax inkeċċi nuqqas ta' maħraf minn ġo fik jien. Ma nistax inkeċċi diżobbedjenza minn ġo fik. Ma nistax. Kieku nista', kieku diġà għamilta 100% ħabiġ rasek. Amen. U ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma mħawla fikom li tista' salvalkom ruħkom. Issa simgħuni. Aħna salvati jew ħankunu salvati. Min punto di vista tal-ispirtu jiena u inti diġà salvat. Kulħadd jgħid jien salvat. Issa l-kelma salvat ma tfissirx biss li jiena mmur il-ġenna ta'. Kelma salvat fisser li jiena issa magħmul sħiħ, ġejt irrestawrat, ġejt impoġġi lura fil-pożizzjoni oriġinali li Alla kellu għalija. Sewwa li jien infejja il-kelma salvazzjoni sozo tfisser li jiena ġejt infejja ukoll, li jiena ġejt irriġervinat, li jiena ġejt imġeddet. Dawn huma kollha kliem salvat. Jonkella bl-Ingliż wholeness. Jiġifieri li inti tant issir salvat vera, li inti your soul is now whole, you're mature. Your attitude is truly of Christ. Issa, aħna peress li aħna spiritu, meta jina nitwildu minn ġdid, inti u nitwildu minn ġdid, nitwildu minn ġdid fl-ispiritu. L-Iskrittura tal-Alla tgħidlek li inti rċivejt l-Ispiritu tal-Alla. Ħantukom naqa' preview. L-Ispiritu tal-Alla huwa ħaj. Mela l-Ispiritu tiegħek huwa ħaj. L-Ispiritu tal-Alla huwa dawl. L-Ispiritu tiegħek huwa dawl. L-Ispiritu tal-Alla huwa divin. Believe it or not, fit-testament ġdid tgħidlek li inti divin. L-Ispiritu tal-Alla huwa Alla nnifsu, allura inti rċevejt ġo fik l-Ispiritu bl-istess DNA ta' Alla nnifsu. L-Ispiritu tal-Alla fik huwa ġdid. Għalhekk hawnhekk ħafna diġà friżalhom moħħhom. Għax inti meta tispirtu l-Ispiritu, meta jiena u inti nitwildu minn ġdid, u din kienet revelazzjoni u l-mulej poġġieli f'qalbi xi kleċċurilu ma tattilkom il-mulej qalli jgħidilhom kemm hija ġdida it-twelid minn ġdid. Ma il-kreazzjoni tiegħek ġdida, new creation, kemm hija ġdida? U għejdli meta ssir antika. I did not become a new creation, I am a new creation. Jien kreazzjoni ġdida kull jum. Għada ma nsirx antik, sen oħra ma nsirx kreazzjoni antika. Kull jum jiena kreazzjoni ġdida. Għaliex? Please, imma seġewna għamoħku. Imma seġewna għamoħku. U l-Klab Mulej Spiritu Santu għatini revelazzjoni se stess. Alla xi ġarba jsir antik. L-Ispiritu tiegħu xi darba jsir antik. L-Ispiritu tal-Alla fik jista' xi darba jsir antik. Issa ħantikom revelazzjoni oħra. Alla ħajja, alla dawl, alla verità, alla maħabba, da kollu fil-Ispiritu tiegħek, kollu int. Alla qatt mhu ħajkun u laqqas alla ma qatt u kien. Alla hu. L-Ispiritu tiegħek hu. That's a bone to some. Imma għalhekk qed ngħidlek int lest li temmen il-Bibja. Int vera lest li temmen il-Bibja. Għad baqanna ħafna xi talmu dan, għax hemm ir-ruħ, is-suke, ir-raġuni, is-suke ġejja ġifieri ir-raġuni tiegħek, kif taħseb, kif tfassal f'moħħok, is-suke. Dik tiġi maturata, tiġi trasformata, tiġi mġedda. Imma titwilet minn ġid darba u qatt ma ssir antik tibqa' ġid kuljum. Amen. Mela, u ilqgħu bil-ħlewwa.
il-kelma mħawla fikom li tista' salvalkom ruħkom. Apparti mill-ispirtu għandna r-ruħ, mbagħad għandek il-ġisem. Il-kelma mela il-dan il-ġisem huwa fejn jiena u inti ngħixu. Isimgħuni sew x'ħa ngħidilkom. Għal dawk li intom tixtiequ tmorru l-ġenna, m'għandux iktar użu Alla għalikom fuq din l-art jekk inti tmur il-ġenna. Għandek bżonn ġisem biss fuq l-art. Fil-ġenna lajtik ġisem ieħor, ġisem glorjus. U biex taqdi lill-Alla, dal-ġisem għandek bżonnu. Għalhekk Alla fl-ewwel Korintin kapitlu 6 u kapitlu 7 jgħidlek ħuħsib ġismek, it-tempju tal-Alla. Għax jekk inti ġismek ma tuħsibu, ma tistax taqdi lill-Alla bl-aħjar mod li Alla jixtieqek li ntaqdih. Aħwa, nista' nkun il-Bibja naf il-Bibja bil-Griku bil-Ħibru u jkolli bosta revelazzjonijiet. Però jekk dan il-ġisem ma nħsibu, ħajkolli limitazzjonijiet kif ħanaqdi lill-Alla. Għax issa naqdi lill-Alla jekk nuħsib dan il-ġisem. Qed tifhmu aħwa? Hemm ħafna xi tagħmlu u ħanitkellmu kif tuħsibu ġisimna wkoll. Għax by the way, xi rajna aħna Alla jrid iqazzek biex fl-ispirtu biss, fir-ruħ u fil-ġisem. Mela Alla jidal dal-ġisem. Tkun qaddis, imwarrab għalih. Jiena taf x'nimmaġina. Kemm minnkom tħobbu timmaġinaw intom? Aw tużaw l-immaġinazzjoni tagħkom? Użaw l-immaġinazzjoni tagħkom. Bħalma l-Bibja tgħidlek tista' tuża l-immaġinazzjoni tiegħek ħażina, tista' tuża b'mod tajjeb. Aħna l-Bibja tgħidlek aħna nġarfu immaġinazzjonijiet ħżiena li jmorru kontra l-arfin tal-Alla. Imma jekk ikunu immaġinazzjonijiet li jkunu skont Alla. Wow. Qed tifhmu aħwa? Isimgħuni, jekk jiena u inti aħna il-kubatur ta' Alla. Aħna il-kubatur ta' Alla. Il-kubatur ħajkun qed imiss kontinwament lill-Alla. U dak li l-ħajja li hemm f'dak il-kubatur qed tmiss lil dak il-kubatur. U jiena nemmen bħal ma tgħid f'Romani kapitlu 8, morru metaw Romani 8, vers 1 pereżempju 2. Għax il-liġi tal-Ispirtu tal-Alla. Il-liġi tal-ħajja tal-Ispirtu tal-Alla ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Isimgħuni ara ġejja bomba oħra, ġejja bomba atomika oħra. Li ħafna Kristjani di ma jridux jiddiljaw magħha. Aħjar jgħidulek u aħna biss midinbin, u aħna dud, u aħna Kristjani ħammuru l-ġenna, ma hawnhekk irdu mbagħtu u jisna u nħallu x-xitan jakkisna. Ħafna Kristjani jekk jirraġunaw. 1. L-Iskrittura tgħidlek li l-ħajja tal-Alla qed tmisslek anke ġismek, taf? Taf li l-Bibja tgħidlek li l-ħajja tal-Alla qed tinvadilek ġismek ukoll, jiġifieri bħalissa ġo demmi taf xemm il-ħajja tal-Alla għaddejja minnha. Ġo l-Adam tiegħi taf xemm il-ħajja tal-Alla għaddejja minnha. Issa, toqgħodx jiena m'iniex l-epitomija tal-eżempju tiegħek. L-epitomija tal-eżempju tiegħek huwa Kristu. Jiena bħalek qiegħed f'passaġġ in a journey. And I'm not looking at you, I'm looking at him. Amen. U tħares il-ħadd ieħor li għadu ma liħaq ċertu livell ta' maturità, tħares lu inti ma tafx xejn min jien naf ħafna. U attent għax ġejja ta' sbita kbira. Qed tifhmu? Imma ir-realtà ħanejlek daw ir-realtajiet, il-veritajiet tant huma potenti li inti daw ir-realtajiet taqbadhom vera, imma dejjem ftakar li s-sors huwa Alla mhux int. Il-glorja hija lill-Alla mhux lilek. Dak żomma f'moħħok. Ħalli inti u tikber u timmatura ma tispaċċax taħseb li inti vera minn bad minflok Alla l-oli u tibda taħseb li n-nies jridu jaduraw lilek. Hemmhekk fejn jiżbalja l-bniedem li laħaq ċertu għarfien imma nesa li da kollu ġej minn Alla u għall-glorja ta' Alla. Amen? Imma ma jfissirx li għax xi ħadd kellu xi Rolls Royce tal-ġen faqaħħa mal-bib allura sa waħħal fil-kumpanija tar-Rolls Royce għax faqaħħa mal-ħajt. Skużi, ir-Rolls Royce tajba faqaħħa dak it-tort jew la faqal Rolls Royce, imma issa Rolls Royce xorta baba tajba, mhux it-tort tar-Rolls Royce għal faqal Rolls Royce mal-ħajt. Issa hekk hemm ċertu veritajiet li ħafna jew ċertu Kristjani jibżaw imissu u jibżaw jindirizzaw għax ma jmorrux jintefħu bihom fuqhom. Ma tittoqgħod attent vera. Għax Pawlu wara kollox hekk kellu. Pawlu x'qal? Ġiet mogħtija lili xewka
Sewwa avversarju, messaġġier tad-demonju biex jien ma niftaħarx minħabba l-abbondanza ta' revelazzjonijiet li rċevejt. Hekk tgħid l-Iskrittura. Imma Pawlu ma qalx mulej toqgħodx itin iktar revelazzjonijiet, ma ġin kun naf biżżejjed għandi. Għalax hekk? Alla ippermetta dik il-kelma permetta ma tantx nħobb nużaw, ma simagħha. Alla is-sitwazzjoni ta' Pawlu, tieni Korintin kapitlu 12, peress li tant Pawlu għamel ġubijiet u hu jgħid bil-provi li jagħmel iktar mill-apostli kollha. Wow, that's powerful. Do you understand? You see how what a cheap Christianity most of us live compared to that. Aħna naħsbu għax nitkellmu bil-lingwi l-ħaqna the best. Dak għadek bdejtem qalbi. Sewa? Pawlu irċieva dawk ir-revelazzjonijiet ta' għand kbar li x-xitan ma setax jiflaħ għalih. Sewa, iċ-ċirkostanza ta' madwaru għenitu biex jibqumli. U le, ma kienx la marda, la kienet virus, la kienet xi disgrazzja, kien hemm affarijiet. U fl-Iskrittura tgħidlek x'kienu wkoll. Li lilu ġelu jiftakar. Vera jiena ndirdaw ir-revelazzjonijiet kollha, vera li jiena l-Ispiritu tiegħi huwa divin, vera li jiena nbierek li jiena daw li jiena ħajja, imma wkoll irid niftakar li dak kollu ġej minn Alla u għall-glorja tal-Alla. Qed tifhmu issa differenza? Alleluja ħwa. Halleluja. Aħna spiritu bħal l-Ispiritu tal-Alla. Aħna għandna raġuni, ruħ, suke, għandna emozzjonijiet. Aħna rridu nammaturaw. Can you come praise and worship team, please? U dan il-ġisem li Alla tagħna, titnejdilkom aħwa, titnejdilkom xi ħaġa. Illum qed immissna qabel b'mod ġenerali. Ġimgħa d-dieħla nipprovdu nidħlu iktar fid-dettall tal-Ispirtu. Fil-weekend li ġejt immissjawiex. Isimgħu neħwa. Meta aħna verament nużaw dan il-ġisem biex nagħtu glorja l bih, dan il-ġisem ma jmutx bil-mart. Naf li din tagħmel ħafna Kristjani nervużi. Issa, ma jfissirx li jekk inti tmut marda ħadmu l-infern, mhux qed ngħid hekk. Qed ngħid li hemm mart li l-għadu jiġi jakkisna bih, sewwa jekk tmut marit l-importanti li l-Ispiritu tiegħek orrajt, imur il-ġenna. Imma fl-aħħar mill-aħħar mhijiex fil-pjan redentiv tal-Alla li aħna ngħixu nimirdu. Issa jekk tiġi marda kontra dik il-ġilida, dik ma ġietx minn Alla ġej mill-għadu. Issa jekk tiġġilidix ġimgħa, sena jew 10 ibqa' ġilida. Inti il-fejqan huwa tiegħek, dak huwa l-wir tiegħek. Sewwa, għalhekk oqgħodu attenti dawk li intom għandhom din ir-realtà li battu din il-verità biex ma tħarsux lejn lejħukom bħal speċi b'disprezz dadu ma qabadix. Jew daqa għax jiena nilħaqta u int ma qgħod attent. Għax imbagħad tispiċċa taqa' waqa' akbar minn taqa' ieħor. Sewwa, imma just għax hija verità u tant hija bombastika f'għajnejn anke ħafna Kristjani, imma fajna Alla miex, għax Alla dik hija realtà tal-Alla. Ir-realtà tal-Alla aħna minn Alla jgħid li aħna. Għalhekk irid tkun hemm il-bilanċ tal-umiltà, u rridu nitkellmu fuq l-umiltà. Sewwa inna ma nitkellmu daqsxejn l-umiltà, imma l-umiltà fl-aħħar mill-aħħar taf xi tfisser inti umiltà. Il-kelma l-umiltà taf xi tfisser. Li tagħmel dak li Alla jrid. Dik tfisser umiltà. F'umiltà mhux jiġri noqgħod ngħid jiena dudu, jiena ħmieġ, jiena ma dik mhux umiltà, dik stupidità. Umiltà tfisser ħajsir minni skont xtejt il-kelma tiegħek. Dik umiltà. Żgur trid il-Alla jsir minnek skont il-kelma tiegħu. Anke jekk ma tħossix, anke jekk ma tesperjenzajiex right away. Żgur. Qed tifhmu aħwa? Mhux tab xejn l-Iskrittura tgħidlek aħna rċevejna salvazzjoni kbira. Kbira. Kemm is-sajs tal-Alla? Aħjar niqafaw. Ftakar is-salvazzjoni hija persuna. Kemm hu kbir Ġesu? Daqshekk hija kbira s-salvazzjoni tiegħu.
Ejn nitolbu. Jon kella ejna modu naqra fil-imkien. Allura inti passer il-ħaqtu da kollu? Le. Ma naf li jeżisti, u ħankompli nross il-qudiem biex naqbdu kollu. Pawlu hekk jgħid. Billi Pawlu hekk jgħid. Filippin 3 hekk jgħid. Amen aħwa? Grazzi Ġesu. Għodu attenti, għax dawn huma tant huma potenti daw il-veritajiet li mingħajr l-umiltà tispiċċa tintnefaħ. Mbagħad tispiċċa xorta titlef kollox. Qed tifhmu? Amen ejja nitolbu. Hallelujah. Give me some keyboard, please. Thank you, Lord. Just għal għajnej, kum medita daqsxejn fuq dak il-klim jedna. Fuq dan il-klim li għad kien il-lejla. Il-lejla, I really enjoyed our night tonight, with the Kienet qarbina, kienaw prezenza sabiħa u l-mulej etaw. Inti taf li Alla jħobbok. U kamil darba smajta. Imma ġili smajtu nies testimonjanzi tal-emietu, kellhom esperjenzi tal-ġenna, kif laqqas jista' jkollhom laqqas jistgħu jispjegaw għal-imħabba tal-Alla. U l-paċi li ħassew, u l-kobor u l-ġmil li raw. U ma jistawx jispjegaw, Pawlu hekk qalta, għal dak li narajtu, dak li ma nistax impoġġa fi kliem ta' ma nafx kif ngħidlek. Ma nistax nispjegaw. Jiena u inti għandna Alla naf li tafu għamma ħanejda, glorious. U kemm hu kbir għadna laqqas nafu qas bdejna. U dak kollu li għandu għalik. U tagħna. Kollu. Kemm hemmx nomot stra, Ġesu ħani? Kemm hemmx nomot. Kemm hemm fejn nikber. Kemm hemm fejn tikber. Madankollu titkompli tikber fl-imħabba, fl-umiltà. Ma tinsiex li rikkezzi kbar huma mistennija għalik u għalija. Imma l-glorja qatt mija għalija, imma l-glorja għalih. Għadda f'waħwa. Alleluja. Plana tal-mulej kunu għaw s-sibt, t-tilfawix. Miracles are gonna happen in your seat without me laying hands. Miracles. We are in glorious days. U b'kull rispett minn li parla fil-vojt, ħallihom iparlaw fil-vojt. Għax minnu vojt jatik. Kemm għandna x'nirringrazzjaw il-mulej. Xwiert kbir irċevejna. Xwiert kbir irċevejna. Imma biex inti tirċevih, tħares lejk innifsek, tħares lejh. U laqqas lejja, tħares lejh. Tħallix dnub jirrenja fik. Tal-ebda tip. Tħallix. Għax dak ifisser li qed jisraqlek minn dak li Alla għandu għalik. Qed jisirqek minn dak il-wirt glorious li hemm għalik. U bħalma tkellim fil-weekend, ix-xitan irid jisraqlek il-wirt tiegħek. Kemm għandna Ġesu tal-ġenn. Glorious, majestus. Kemm aħna mberkin. U ħadd ma juħu għalih River of Love mberkin doppju. Jina knemmen, għandi dritt. Il-libertà tal-espressjoni u ta' twemmin tijaj ħatibqa. U ħat muħajadili għaxajli Alla. Amen. Halleluja. Da' sekk imma, nemmen li jintom imberkin doppju, mela għamlu xol għal-mulej doppju, birku doppju, aħfru doppju, għatu mil-ġittakom doppju, għax minn imbirek doppju, jagħti doppju, minn kollox. Halleluja. Halleluja. Let's all stand and umu. Itlob miegħi minn qalbek. Itlob miegħi issa stess.
poġġi dek fuq qalbek. Jekk kemm xi mart jgħid jakkislek ġismek bil-qawwa u bl-awtorità assoluta li ma titbiddel qatt tal-kelma qadisa talla, ġismek huwa talla u d-dnub u l-mart m'għandu l-ebda jett fuqek f'isem Ġesu Kristu. Għax inti talla hemm qaddes fl-ispirtu fir-ruħu fil-ġisem biex Alla jidher fik u l-kreazzjoni tifraħ. Wow! Mulej qaddis! U li dak qed jimmanifestaw il-glorja tiegħek u li dak qed jimmanifestaw il-glorja talla. Misi qaddis. M'għandniex fom biżżejjed biex nirringrazzjawk. U nafu mulej li dan il-ġid kollu mhux minna. Dan il-ġid kollu huwa minnek. Ġid li anka l-anġli jixtiequ jifmu l-Bibja tgħid. L-anġli ma jistgħux jifmuh dan il-ġid. Li inti tajt lil poplu tiegħek il-Knisja lill-arusa li int ħabbejt. Mulej qaddis, aqbad il-qlub tagħna. Aqbad li qalbi jgħidilu l-mulej, aqbad li qalbi mulej. U iftaħ li qalbi mulej. Mulej wessa il-viżjoni tiegħi, il-fema tiegħi. Mulej qaddis iftaħ li għajnejja. Mulej ħan iftaħar bik u fik biss. Jiena naf li mingħajrek ma jiena xejn. Imma naf li llum xwierd kbir hemm fi Kristu għalija. U inti dan tajtuli biex nesperjenzah u ngħixu f'ħajti. Mulej ma rridx naħli iktar ħajti. Ma rridx naħli minut oħra f'ħajti. Irrid ngħix mulej fil-preżenza qaddisa tiegħek mulej. Anke jekk dan il-ġisem jikber u jixjieħ, imma mulej jiena tiġi mġeddet minn glorja glorja mulej qaddis. Halleluja. U mulej qaddis u laqqas ġurnata waħda ma tittieħidli qabel ma jien inkun wettaqt il-pjan sħiħ li għandu għalija fuq din l-art u fuq din id-dinja. Mulej qaddis fejn jiena nibt kontrik. Aħfilli għax il-limitajtek mulej. Waqqaftek, iblokjajtek, fejn jien nikkittek Spiritu Santu aħfilli. Fejn jien naffart l-Spiritu talla aħfilli mulej. Dak kollu li hemm ġo fija li offendik mulej qaddisa ilu u qaċtu bil-qawwa tal-kelma tiegħek, bil-Spiritu Santu bin-nar. Mulej inti qed li inti tagħmel il-ministri tiegħek fjamma nar. Għamel li fjamma nar tal-Spiritu Santu. Mulej qaddis grazzi jiena ta' Ġesu Kristu. Nagħti glorja u tevħir li llum jien niseħ ibn Alla l-oli. Grazzi dak kollu li jint llum jien fil-Spiritu tiegħi. Dak kollu li jint u għandek llum huwa tiegħi. Mulej użani għal glorja tiegħek fuq din l-art u mulej iddi jint minn ġo ħajti f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja, jekk inti għandek xi mart jew ġieħ issa stess poġġi jdejk fejn għandek l-ġieħ. Mulej qaddis aħna nafu li l-mart ma jiġi qatt minnek. Inti m'intix l-awtur tal-mart. M'intix l-awtur mulej tal-addictions, drogi, sigaretti, jew ixini, jew pornografija. Mulej nitolbok bil-preżenza qaddisa tiegħek issa. Mulej jaqla mill-eruq il-mart, kull virus, il-weġġat. Mulej grazzi li inti tagħti organu ġdid il dik l-oħt. Mulej grazzi li tagħti mulej joints ġodda. Mulej grazzi mulej li tikkrea joints ġodda. Mulej I hear in my spirit tissue between the bones, cartilage being recreated right now. I thank you for recreating new cartilage in the elbows, in the knees, in the hips, in the name of Jesus. Grazie ta' cartilage ġdida mulej qaddis. Hallelujah. Illum għaw minnkom jek xaw minnkom xattej li pastor illum jina nibda ħajja ġdida. Oli dek għaw xaw minnkom illum jibda ħajja ġdida mal-mulej. Mulej qaddis daw kolla li għati oli dejom, daw kolla l-lum. Mulej dak li sema u l-lum. Nissiġillaħ bil-Spiritu Santu u bid-dem ta' Kristu biex laddu ma jsirqux minn ġo qalbhom. U jkomplu jikbru u jkomplu jwet u l-pjan tiegħek mulej. Nagħtu glorja u tifħir. Halleluja, nagħtu ċabċipa u gbira lil-mulej. Halleluja! Gloria al-mulej. Anna ġidiska. God bless you YouTube. God bless you Facebook. God bless you guys.